Il-Pulizija fl-Italja kixfet ċirku ta' traffikar ta' oġġetti ta' teknoloġija u l-informatika bejn l-Italja u s-Slovenja, bil-konsegwenza li matul is-snin saret evażjoni tat-taxxa li tlaħħaq il-miljuni tal-euro. Dan wassal biex fl-aħħar jiem fl-Italja saru diversi arresti mill-uffiċjali tal-Gwardja di Finanza ta' Napli u Lucca li wettqu wkoll sekwestru preventiv għal valur ta' aktar minn 83 miljun euro meqjusa bħala profitt irregolari. Mill-ewwel investigazzjonijiet jirriżulta li biex wettqu dan in-negozju regolari dawk investigati kienu jixtru mobiles, consoles tal-logħob u computers mis-Slovenja jieħduhom l-Italja u jbijawhom lil persuni u negozji oħra mingħajr ma jħallsu t-taxxa. B'hekk dawk li jerġgħu jbijawhom kienu jagħmlu l-qlieħ minn fuq it-taxxa mhux imħallsa ma jiddikjarawhiex u jżommu huma. B'hekk sa mill-2014 għamlu negozju ta' madwar 500 miljun euro bl-użu ta' diversi soċjetajiet maħluqa apposta u legalment dikjarati fuq isem persuni li mhux involuti iżda li jaċċettaw li jintuża isimhom. Fil-fatt jidher li ż-żewġ tirġiel akkużati bħala l-imħuħ wara dawn ir-reati kienu jabbużaw mis-sitwazzjoni ekonomika ta' persuni bla saqaf fuq rashom jew bi problemi finanzjarji billi joffrulhom mijiet ta' euro tal-li jiffirmaw il-karti f'isem soċjetà rreġistrata fi Trento. L-investigazzjoni oriġinarjament bdiet mill-awtoritajiet Sloveni li talbu li tkun dikjarata ordni ta' investigazzjoni Ewropea li involvit ukoll il-Malta. Dan għaliex fost dawk investigati hemm raġel li huwa residenti f'Malta. L-awtoritajiet Maltin fil-fatt kienu parti minn dawk ta' grupp ta' pajjiżi oħra, inkluż Slovenja, Kroazja u l-Estonja. B'kollox qed ikunu investigati 49 persuna akkużati li naqsu milli jirrappurtaw kif ukoll b'reati fiskali bl-aggravanti transnazzjonali bħal ħruġ ta' fatturi għal operazzjonijiet li ma jeżistux, erda u ħabbi ta' dokumenti ta' kontabilta' u falliment fraudulenti fost oħrajn.